Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. L-iskema tad-depożitu tal-10% mill-awtorità tad-djar għal dawk li se jixtru l-ewwel dar tagħhom issa ġiet estiża. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrigue Galdés waqt konferenza l-aħbarijiet tal-Gvern bit-tema inwettqu flimkien. Il-Ministru spjega li żieda fl-ammont li kienet ukoll wiegħda elettorali tfisser li d-depożitu massimu li l-Istat kopri l-awtorità tad-djar se jogħla minn 17,500 euro għal 22,500 euro. Dan ifisser li l-first time buyers li jibbenefikaw minn din l-għajnuna issa se jkunu jistgħu jakkwistjaw proprjetà li l-valur tagħha jista' jilaħħaq il-225,000 euro. Lan ta' din l-iskema huwa li tassisti persuni li minkejja huma eliġibbli għal self għad-dar m'għandhomx il-likwidità meħtieġa biex iħallsu ħlas meħtieġ tal-10%. Din l-iskema li bdiet fl-2021 waqt l-isfida l-pandemija waslet biex 200 familja ġdida saru sin ta' darhom. Din l-iskema hija miftuħa għal dawk li għandhom iżjed minn 18-il sena u s-self irid jitħallas fi żmien 25 sena. Il-Ministru Rodrigue Galdés qal li din l-emenda f'din l-iskema se tfisser li se tkun qed titwettaq wiegħda elettorali oħra mill-manifest Malta flimkien. Nemmnu li kif għamilna wkoll permezz tal-iskema tal-għajnuna ta' self mingħajr rimax għal dawn iż-żgħażagħ jew adulti li ħajixtru l-ewwel proprjetà, issa il-massimu żdied għal 22,500 jfisser li jistgħu jixtru proprjetà sa 225,000 u dak ukoll waħda mill-weddiet li għamilna fil-manifest elettorali ġiet imwettqa. Il-Ministru Rodrigue Galdés qal li f'10 snin ta' Gvern Laburista in-nies li saru sidin ta' djarhom żdiedu b'44,000 persuna. Qal ukoll li din l-emenda f'din l-iskema tingħaqad ma' kullana ta' skemi oħra mill-awtorità tad-djar fosthom dik tal-10,000 euro fi żmien 10 snin għal first time buyers. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv tal-awtorità tad-djar Matthew Zerafa qal li din l-iskema saret wara konsultazzjoni ma' diversi żgħażagħ li jixtiequ li jsiru sidin ta' darhom. Qal ukoll li din l-emenda qed tirrifletti s-suq modern.